sillej fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kontet ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Araw naqra xi ġrali, għax irnexx li norqod ftit, ħlomt ħolma kera. Ma nista' nieħu ruħ b'xejn jiena. Ħlomt li l-istatwa kelmitni u qalt li qiegħda fil-ġnien. Vera ħawdit li moħħi ta' dil-ħolma. Ħa nipprova naqra ktieb forsi ninsiha ftit. Gebi, ma tridx tirritorna d-dar. Ommi kienet għadha kemm ġabet tazza kafè meta sabet li l-infermiera ma' wiċċa, bidejha marbutin u wiċċa aħmar nar bin-nervi. Fejn Gebi? Staqsieta. Jaqbillek is-siba u ġġiba lura f'soddita mill-aktar fis, għax il-professur m'għandux ħin xitlef. Uffa, wieġbet ommi, ma nistax nafda sekonda weħida għax tiżgiċċali. Sejra issa nfittixa. Jien kontet insegwi kollox minn taħt is-sodda. Tħassarta lill-ommi, ħares lejn il-karta li kelli fidi. Fuqha pinġejt stampa tiegħi u tal-ħabiba tiegħi nilagħbu flimkien. Jiddispjaċini ma, ħsibt bejn u bejn ruħi, iżda importanti li din nagħtiha lil Marija dalgħodu. Kif kulħadd telaq mill-kamra, ħriġt inkiss bħal ġurdien ħireġ mill-moħba u ġbiet lejn il-kamra ta' Marija, attenta kemm jista' jkun li ma nintlemaħx mill-infermiera. Imxejt fuq il-ponot subajja, qisni qattus. Kont qed nittama li l-Marija kienu għadhom ma tellawiex għall-operazzjoni. Kif ilmaħt lil Marija, rajt li l-omma tipprova tikkonvinċiha li għandha tagħmel l-operazzjoni. Ma tantx kienet jirnexxiela. Lil Marija rajta tibki u għamilt qalbi sewda għax kont inħobba ħafna. Fil-bidu li tħalt l-isptar kont fis-sodda mnikta, nibki li rid immur id-dar. Rajt tifla tittawwal fil-kamra tiegħi għax ġiet tal-kurżità. Qedtilha, "Hello!" Hi daħlet ħdejja u minn dakinhar sirna ħbieb kbar. Irnexxi li nasal ħdejja u ħdejn omma. Marija kif lemħitni xirfet bis-sima fuq fomma u malajr mesħet id-dmuħ mal-liżar tas-sodda. Kemm inħossni kuntenta li ġejt tarani Gebi. Rajtek qiegħda tibki u ġibta. Iva, għax qed nibża u ma rridx nagħmel l-operazzjoni. Qalt li waqt li reġa' beda jgelgel id-dmuħ minn għajnejha. Tħossok beżana hux? Tifhimha? Qedtilha waqt li kxift żaqqi. Ara, anke jien għamilt operazzjoni u issa nħossni aħjar. Qed tara kif għaddieli? Kif tagħmel operazzjoni wara ftit żmien tħossok aħjar inti wkoll. Qedtilha waqt li rġajt għattejt iż-żokra. Okej, qalt li, imbagħad daret lejn omma u qaltilha, "Mama, issa nħossni aħjar. Irrid nagħmilha l-operazzjoni bħal Gebi, avolja għadni qed nibża." Marija nqitni u jiena nnaqta lura. Lill-omma rajta tgħidli grazzi minn taħt l-ilsien b'espressjoni serena, għal kuntrarju ta' dak li kienet qed tħoss ftit qabel. "Fl-aħħar sibtek!" smajt lill-ommi tgħid minn ftit pass il-bot. Kif waslet ħdejna, is-summat kif rat wiċċ Marija mimli bid-dmuħ u l-flissjoni. "Għandek tifla qalba tad-deb. Imnalla ġiet saħdejna dalgħodu?" qalet Omm Marija lill-ommi. Ommi tbissmitilha u rajta tikkalma fil-waqt li qalt li, "Issa imxi Gebi, għax il-professuri u t-tobba qed iduru swali." Bilħaq, jien ġejt biex nagħtik din, Marija. Pinġejt għalik il-bieraħ sabiex nagħmellek kuraġġ. "X'inhi sabiħa?" qalt li waqt li ferħet daqs li kieku tajta basket bil-ħelu favorit tagħha. Apprezzajt il-kumpliment tagħha, avolja naħseb kienet qed tikdeb,
Għax fit-pinġija konna aktar nixbħu lil xi patata u lanġasa milli xi bnedmin. Grazzi, smajta tgħid li jien u sejra lura lejn kamarti flimkien ma' ommi. Aħna u sejri lura għadna mmira pinġijiet li kien hemm mal-ħajt tal-kurituri. Xi ġmiel, min jaf minn pinġihom dawn, kemm nixtieq li għandna tpinġijiet bħal dawn mal-ħajt tal-kmamar tagħna. Għadni qed newwem fuq dik il-ħolma jien. Nasba jar immur xi passiġġata forsi ninsa.